Il-Gvern Malti għandu jaġixxi immedjatament biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawk li jsofru mid-diabete u l-familji tagħhom. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-MP tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamid Dimek waqt dibattitu li organizza f'kollaborazzjoni mal-Fera Ewropea tal-Federazzjoni Internazzjonali tad-Diabete fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Francis Zamid Dimek reġa' għamel l-appelli tiegħu lill-Gvern biex jipprovdi monitors tal-glucose b'xejn l-abar tal-pinna tal-4 mm b'xejn għat-tfal u biex jiżgura li jkun hemm infermiera disponibbli fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Net News ħal kummenti tal-MP Zamid Dimek dwar l-attività li organizza. Parti mill-problema tad-diabete hija li inti għandek perċentwali kbira ta' nies li għandhom il-kondizzjoni tad-diabete però lanqas jafu. Min barra MP soħra uffiċjali fil-qasam tas-saħħa, id-dibattitu kien indirizzat ukoll mill-MP Roberta Mezzola illi qalet illi biex nindirizzaw l-isfidi tad-diabete hemm bżonn illi naħdmu flimkien. Hija qalet illi l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea għandhom jingħaqdu biex jedukaw lin-nies dwar din il-kundizzjoni fil-waqt li sostniet li d-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista se tkompli tagħmel l-almu tagħha biex iżżomm id-diabete fuq nett tal-Aġenda Ewropea.